rakkont dwar il-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu huwa miġjub lilna b'konvinzjoni illi dik il-ġrajja seħħet realment. U fatti hija xi ħaġa interessanti ħafna kif kważi l-emozzjonijiet ma jitlux. Dik qed neċessità illi l-iben ta' Alla isofri u jmut għal poplu tiegħu. Fatti id-darba li naraw il-biki in-nisa ta' Ġerusalemm li huwa għaddej bkew għalih u Ġesu qalilhom tibkux għalija. Ma bku għali konfuskom u għalulitkom. Mbagħad darba oħra insibu l-Marija mal-qabar qiegħda tibki. U Ġesu qalilha tibkix. Il-Vanġelu huwa dak is-sofferenza li Ġesu bagħat għalina hija storja ta' ferħ kbira għalina. Ġesu qiegħed jaġixxi bħala il-medjatur tagħna, bħala dak li jirrappreżentana quddiem Alla, l-ħaq fuqu stess il-kastig tagħna. Il-ġrajja hija wkoll interessanti għax matula jissemmew diversi individwi. U jissemmew darba biss, forsi dik il-sentenza qasira dwarhom u daqshekk. Mart Pilatu, per eżempju, tissemma darba u daqshekk. Jew Barabba, jissemma darba u daqshekk. Iċ-ċenturjun illi meta Ġesu miet qal ta' bil-ħaq dak kien bin Alla. Malku, il-servjent tal-qasas il-kbir illi ma' oħrajn mar biex jarresta l-Ġesu fil-ġnien tal-Getsemani. Giuseppi minn Armatea illi x'nafu dwar sentenza waħda. Illi da mar għen lil Nikodemu biex jagħtu difna diċenti lil Ġesu fil-qabar ġdid tiegħu. Issa jissemma wkoll personaġġ ieħor Xmun. U huma ħerġin mill-forti jew mill-fortizza Antonja, il-pretorju, il-palazz fejn Pilatu kien residenti, fejn qataħkilu għal-mewt, u ħarġuh minn hemm biex joħduh vjaġġ ta' forsi kilometru barra minn Ġerusalemm, fejn hemmhekk kien hemm dan is-sit diġà barbli imħawlin ġol art fejn hemmhekk kienu jesegwixxu il-pjena kapitali lil kriminali. U huma ħerġin sabu wieħed ċirinew jismu Xmun lil dan ġeluh sabiex jerfa' s-salib tiegħu. U Marku wkoll isemmi din il-ġrajja fejn jgħid li sforzaw li wieħed Xmun wieħed ċirinew li kien għaddej ġej mill-kampanja missier Alessandru u Rufu sabiex iġorr is-salib tiegħu. U Luqa wkoll jgħid illi kif kienu qed jieħduh lem qabdu lil Xmun wieħed ċirnew u ġej mill-kampanja u qabbewlu s-salib ħalli jġorru wara Ġesu. Għandna din tal-inċident kurjuż ta' dan ir-raġel Libjan. Ċirene kienet belt fil-Libja tal-lum. U x'qiegħed jagħmel 1000 mil il-bot minn pajjiżu. Ma nafux. Forsi ħaddan il-fidi tal-lut, expatriate. Forsi qed jaħdem hemmhekk min jaf. Li nafu li kellu familja, kellu anke żewġ uliet li apparentament kienu magħrufa lill-komunità nisranija tal-ewwel seklu, Alessandru u Rufu. Figura xorta waħda jibqa' figura oskura, ma tantx nafu bih, però jissemma mhux inċidentalment. Infatti 3 evanġelisti minn 4 jieħdu ħsieb illi x'ġara matul it-triq fejn Ġesu tawh il-patibolum, mhux is-salib kif narawh fil-films jew fl-arti, tawh il-minduda biex iġorra. Kif għattilkom l-istipes, ġifieri dik l-arblu wieqaf, dak kien kun dejjem f'postu. Huma kienu jabbuh il-patibolum li forsi kien tiżen 30-40 kilo, però niftakru li Ġesu kien għadu kif ħa dirsa,
kien għadu kif mhux biss imżeblaħ imma wkoll imsawwat anke bil-frosta, frosta li kienet tkun b'taqqiet ta' għadam u metall illi kienet iġġiblek ġismek pulpetta. Kienet bija ħafna nies kienu jmutu. U Ġesu għawek huwa għaxi, huwa debboli, huwa batut, bil-kemm jiflaħ jimxi, traumatizzat b'din il-flagellazzjoni li qala u ta' bniedem illi kien ma felaħx illi ġor il-minduda. U s-soldati dakinhar setgħu jgħidulek għandi dil-bagalja ġorri l-mil. Tiftakru Ġesu għalinna ma jiġilek hekk ġorrilu 2 mili. U setgħu wkoll is-soldati jaqbad lil min irid biex jaqdih. Okay? U allura għandna lil dan il-xmun illi ġej lura minn kampanja, ġej lura jagħmel pressa poko fit-9 ta' filgħodu, laqqas nafu, forsi kellu xi għaddija xi faċenda, mar jagħmilek minn filgħodu, issa ġej lura lejn id-dar, però inqabad illi ħanejdu hekk inserta fl-istess triq minn fejn għaddej Ġesu bil-minduda u s-soldati minn daqshekk nies għax in-nies kienu jħobbu joħorġu biex jaraw li kkundannat għaddej. Iwaqfu lilu. Forsi kien fl-għalqa, forsi qalulu warrab li mas għaw l-xkora, erfa' s-salib. U ma setax jgħid fatti ġeluh jew sfurzawh. Nistgħu nimmaġinaw, jiena qed ma rridx iħalli moħħi jiġri bija, imma eżempju kont jiena dak il-ħin kont ngħid tajba wkoll, ara xejn kemm jaqalaw li kemm insibhom jiena. Minn daqshekk nies. Lili? Però qabli meta mar dar imbagħad lura għand martu. U martu tgħidlu kemm iddawwart illum x'mun ħej. Inġabru, Mara, Rufu, Alessandru, ejjew poġġu mal-mejda ħanejdilkom xi ġrali. Kont għaddej għall-affari tiegħi u ġarrabdi l-esperjenza illi nassigurakom ma ninsiha qatt. Mhux ħaninsiha. Għall-ewwel ħatta bit-kbira, immissa nirrealizza x'unur inkredibbli huwa dan. Illi is-soldati qalu li biex nerfalu il-minduda il-dan Ġesu li tafhom bih. Ġesu dan tagħmel mirakli kbar fostna u fejjaq lebrużi u omja u torox u għajja minn nies mill-mewt. Dak ħadd jaf bih. Ikkundannawh. U jiena sseħibt miegħu biex nerfalu s-salib. Xi privileġġ eċċezzjonali. Minn daqshekk nies Alla fil-provvidenza tiegħu mhux is-soldati. Alla fil-provvidenza tiegħu għażel lili biex nerfalu s-salib. X'waħda din? Immaġina l-xmul illi ġismu kienet ikun xewk meta jirrealizza illi dan huwa dinja xi ħaġa mhix kombinazzjoni. U kif Alla kapaċi jinqeda b'nies ordinarji, da ma kienx xi granke, jinqeda b'nies ordinarji biex iwettaq l-għanijiet eterni tiegħu. Għaliex xmun illum iservina bħala illustrazzjoni xi tfisser tkun dixxiplu ma' Ġesu. Fatti Luqa jgħidilna illi qabbewlu s-salib ħalli jġorru wara Ġesu. Ġesu miexi quddiem bil-kemm jifraħ jimxi, dajef u xmun imsieħeb miegħu iġorru s-salib warajh. Dik hija stampa tal-Kristjan. Dik hija stampa tiegħi u tiegħek illi poġġejna l-fiduċja tagħna f'Ġesu ta' Nazaret. Alla ipoġġina mhux dejjem fejn nixtiequ nkunu, imma dejjem fejn jeħtieġ li nkunu. Hemm differenza kbira.
Aħna għandna ħabta li nagħmlu l-orarju tagħna għall-ġurnata. Mela, filgħodu ħammur is-supermarket, imbagħad immur nażaf ftit fil-ġnien, imbagħad immur nżul Zju Feliċ l-isptar, imbagħad flaxija immur Awma mal-mara, tajjeb, imma mbagħad fil-11 ta' filgħodu tiġi l-kunjata u tgħidlek tiġi miegħi sad-dar ħalli tgħin inġorda xejn amara. U tgħid x'inkonvenjent kull darba jaqalgħu l-affarijiet li jifxlulna il-pjanijiet kollha tagħna. Inti tippjana mod u jiġri mod ieħor. Kemm qegħdin aħna narfu illi meta nkunu interrotti, meta nkunu imfixkla, meta nkunu imġelin nagħmlu xi ħaġa kontra l-orarju tagħna, dik hija barka. Dik hija barka. Dik ifisser li Alla jridek dak il-ħin isservih b'dak il-mod. Kontra r-rieda tiegħek, kontra x-xewqati u l-preferenzi tiegħek, il għaliex b'dawk l-interruzzjonijiet imprevedibbli li jiġu mingħajr ma sejħilhom, mingħajr ma tistedinhom, Alla jitrasformak. Il għaliex ikun qiegħed jagħmlek sottomess għar-rieda tiegħu mhux tiegħek innifsek. Tiftakru Ġesu kif fil-ġnien tal-Getsemani x'qallu lill-Missier, x'kienet il-preferenza tiegħu, ix-xewqa tiegħu. Missier, jekk jista' jkun warrab minni din it-tazza. Ma waqafx. Imma mhux ir-rieda tiegħi. Tiegħek tkun magħmula. U dak li forsi għall-ewwel inħossuh bħala ġejil, bħala sfurzar, aktar tard isir ħelu. Aktar tard isir doċli għalina. Li għax narfu li din hija propjament ir-rieda t'Alla għalina. X'mun inserta għaddej għall-affarijiet tiegħu imma s-salib trasformah. Is-salib trasformah. Is-salib ma ħallihx li jibqa' għaddej fil-ħajja monotona, dik il-ħajja regolari tas-soltu mhux vera. X'mun huwa mudell għalina għad-dixxiplar illi meta ngħidu jiena dixxiplu ta' Ġesu, jiena student ta' Ġesu. Ġifieri illi jiena assoċjat ma' Ġesu, mhux nammiraħ li Ġesu sakemm u sa fejn jaqbilli, imma li attwalment ninaqat miegħu fil-modja tal-ubbidjenza. Biex Ġesu obda l-Missier sofra. Biex jien nobdi l-Ġesu jkolli sofri. Hija xi ħaġa illi ma nistgħux niskapulawha, però is-sofferenza twassal għall-glorja. U dik huwa s-sabiħ tal-Vanġelu. Is-sofferenza dejjem twassal għall-glorja minħabba s-salib int sfidat biex issegwi lill-Muallim tiegħek u m'hemm ebda modija oħra ta' fidwa illi bija tista' tiskapula s-salib. Kull min għandu it-tama ġenwina tal-glorja eterna irid iħaddan is-salib. Irid jilqa' s-salib, irid kif Ġesu jgħidilna jekk xi ħadd irid jiġi warajja jiġħad li nnifsu jerfa' s-salib imbagħad jiġi warajja. Hemmhekk nkun nwettqu dik l-istampa illi Xmun iċ-Ċirinew jagħtina dalgħodu. Xmun refaw litteralment is-salib. Refaw litteralment. Aħna bħala fidili, dixxipli denji ta' Ġesu, aħna maħniex imsejħin biex nerfaw is-salib tal-injam. Imma biex nipparteċipaw maħniex imsejħin biex nerfaw is-salib tal-injam. Imma Ġesu jgħidilna illi kondizzjoni għad-xipla hija ċertament terfa' s-salib. Xi ġifieri terfa' s-salib? Ma rridux hawnhekk nikkonkludu illi biex insalvaw rridu nipparteċipaw ma' Ġesu fil-passjoni tiegħu. Mhix dik l-istampa. Infatti Anselmu, l-Arċisqof ta' Canterbury fis-seklu 11, dak ir-raġel luminarju għal dak iż-żmien u kiteb kotba li għandhom jeqraw sal-lum. Anselmu darba qal id-dejn li aħna kellna malla. Id-dejn kien tant kbir illi fil-waqt li kien il-bniedem li jagħmlu dat-dejn Alla biss seta' jħallsu. Alla biss seta' jħallsu. U għalunku qegħdin nisbaljaw jekk ngħidu qed tara Ġesu sofra imma jiena rrid ukoll impatti għal dnubieti, insofri għal le, mhix dik l-idea.
L-istampa li tagħtina hawnhekk hija xiġifieri terfa' is-salib. Xiġifieri terfa' is-salib. Is-salib ippruvaw f'mwadin. Ifisser tajt le għalik innifsek u iva l-Kristu. Aħna kollha kemm aħna għandna l-pjaċiri tagħna, il-preferenzi tagħna, l-ambizzjonijiet tagħna, ix-xewqat tagħna. Lest li twarrabhom dawk biex tajt iva għall-Kristu. Biex tagħmel bħalma għamel hu, biex tagħmel bħalma kull dixxiplu u msejjaħ biex jagħmel. Pawlu l-Apostlu meta kien għadu Fariżew kellu ħajja mifruxa qudiemu ta' kumdità, ta' fama, ta' privileġġ. Imwielet lud bin il-lud kien ċirkonċis, il-liġi kien josserva, in-nies kienu jammirawh, kellu ħafna privileġġi, però qal jiena dak il-ħwejjeġ li kienu qlieħa għalija issa noddhom bħala telf minħabba Kristu. Aktar minn hekk nikkonsidra saħansitra kollox bħala telf minħabba il-valur wis aktar superjuri li nkun naf li Kristu Ġesu Sidi. Li minħabba fih soffrejt it-telfa tal-ħwejjeġ kollha u nikkonsidrhom żibel sabiex nara fil-Kristu. Dik hija il-pożizzjoni ta' dawk illi jerfaw is-salib. Illi is-salib ħanħarsu leħ mhux bħala simbolu jew emblema u daqshekk imma huwa l-mezz tal-pjena kapitali. Bis-salib tmut. Bis-salib tmut. U allura Ġesu irid ifisser meta qalilna illi jeħtieġ li nrafu s-salib. Altrimenti maħniex dixxipli tiegħu. Irid ifisser illi rridu nippreparaw ruħna biex immutu għalina nfusna, għal-kumdità tagħna, għal-kburija tagħna, għas-suffiċenza fina nfusna, rridu naslu biex b'konvinzjoni imma bil-ferħ ukoll ngħidu mal-Apostlu Pawlu jiena msallab ma' Kristu. Jiena msallab ma' Kristu. Jiġifieri il-jien qadim tiegħi spiċċa mar mitfun m'għadux iżjed. Jiena msallab ma' Kristu m'għadu kollu jien ngħix. Ma mhux jien. Is-salib joqtlok għalik innifsek biex inti tgħix għal Alla. Mhux jien li ngħix, huwa Kristu li jgħix fiha. U l-ħajja li ngħix issa ngħixha bil-fidi f'bin Alla li ħabni u tagħlu nnifsu għalija. Pawlu hawnhekk żgur qed titkellem ċertu sens ta' orgolju, ċertu sens ta' gburija illi jiena m'għadniex neżisti. Il-bniedem il-qadim tiegħi spiċċa. Issa huwa l-bniedem il-ġdid illi ngħix issa taħt il-sinjurija ta' Kristu, il-lordship ta' Kristu. Naraf is-sinjurija ta' Kristu illi mhix qudiemi u jiena warajh. Terfa' s-salib jiġifieri illi tidentifika ruħek ma' Salvatur ikkundannat illi f'temp ta' kwarta meta xmun refalu s-salib forsi kien fadal kwarta. Kilometru kien il-bewet ieħor l-esperti jekk jgħidulna. Imma li tidentifika ruħek ma' Salvatur mislub. Il-bqija ta' ħajtu xmun seta' jgħid jien kont imsieħeb ma' Ġesu. Fil-ġurnata tal-passjoni tiegħu kont imsieħeb miegħu. U l-istess ħaġa il-Kristjan modern. Is-salib li jibqa' relevanti għal kull ġenerazzjoni għallum ukoll jridu ngħidu jiena mhux ħanitgerrex mis-salib. Jiena mhux se nistħi mis-salib, mhux ħanibqa' riservat milli nxandar is-salib ta' Kristu. Għax huwa l-qawwa talla s-salvazzjoni ta' dawk kollha li jemmnu x'vera. Is-salib huwa ċ-ċentru tal-Vanġelu. Pawlu għal jien ma nistħix mill-Evanġelu ta' Kristu. Li terfa' s-salib ifisser li inti tkun prietka ħajja għal Kristu. Prietka ħajja għalih. Fommok, bemilek, bl-atteġġament tiegħek. Li terfa' s-salib ukoll tfisser li inti lest issofri telfa. Issofri telfa. Issofri roftiment. Illi n-nies iwarbuk. Illi l-Bibli kellek qabel issibhom li mhumiex vera ħbieb issa. Min bdejt terfa' s-salib. Is-salib ifisser illi se tirċievi maltrattament. Se tirċievi kalunji kontrik. Alajja kontrik.
kollha maħabba Kristu. Palma qalilna li imberkin dawk li jsofru maħabba fija, li huma persegwitati maħabba fija, ifirru tennew dakinhar għax ħlas mod kbir fis-smawiet. Kull darba, meta jissemma s-salib, hemm il-weda tal-premju, hemm il-weda tal-glorja. U allura jridu nkunu realisti u ngħidu li terfa' is-salib ma jfissirx li tobot li kien nifsek bħala persuna. Ifisser biss illi mewt għal bniedem il-qadim tiegħek biex il-bniedem il-ġdid issa jiddomina, issa jiġi muri fil-totalità kollha tiegħu. Terfa' s-salib ma jfissirx tagħti każ it-tagħlim ta' Kristu għax aħna nsejħulu sit, però ma jfissirx illi naċċettaw it-tagħlim ta' Kristu sa fejn u sakemm jaqblilna. Ħafna nies hekk jagħmlu u hemmhekk jiżolqu fin-niexef, ma tistax tagħmel hekk. Jew ħadd irċievi Kristu sħiħ bħala l-imgħallem tiegħek, bħala s-sultan tiegħek, bħala l-qasas il-kbir tiegħek, bħala l-profeta mibgħut mis-sema biex jgħaddilek il-verità tal-Alla jew xejn. Mhux sa fejn jaqblilna. Ma kosta kollox imqar jekk ikollok iġġarrab tmasħir u tgħajjir u ċiki mingħand sħabek l-iskola, jew mingħand il-kollegi tiegħek fuq il-post tax-xogħol, jew anke tissagrifika il-ħolm personali tiegħek. Kollha kemm aħna għandna l-ħolm tagħna. Jien meta kont żagħżugħ kont naħdem skrivan il-Bank Ċentrali u l-ħolma tiegħi waqt li qed nilgħab bil-flus tal-bank kienet li nsir artist. Ridt insir artist. L-art inħobba, imma l-arti mhix ħajti illum il-ġurnata. Napprezza, hemm il-post tagħha, però naraf illi il-ħolm tiegħi u tiegħek minħabba Kristu għax nafu li Kristu huwa wisq aħjar mill-oħla u l-ogħla ħolm tagħna jridu marbuh. U hekk għamlu nies matul is-sekli. C.T. Studd, il-missjonarju Ingliż li beda bħala cricketer u kien kellu karriera tremenda fl-isport. Kien diġà famuż u kellu t-tapit mifrux l-aħmar qudiemu. Warrab dik il-karriera biex imur missjonarju fiċ-Ċina, missjonarju fl-Indja, missjonarju fl-Afrika. Darba qal ħafna nies Kristjani jippreferu li jgħixu taħt il-ħoss tal-qampina tal-kappella jew tal-knisja, imma jiena nippreferi li niftaħ ħanut ta' salvataġġ jarda l-bot mill-infern. Wow! Xi ġifieri li twarrab il-preferenzi tiegħek? Diki. Lloyd Jones, tabib brillanti fiż-żożija tiegħu. Brillanti. Għaraf is-sejħa l-vokazzjoni tiegħu li jpriedka l-Evanġelju. Ifisser ukoll is-salib li terfa' s-salib illi anke tidħol f'periklu fiżiku. Aħna C.T. Studd kien darba kiteb tajjeb ċkejken ħafna u fih deskriva ħafna Kristjani bħala soldati ta' ċikkulata. Li tpoġġihom fix-xemx jinħallu, jiqdubu. Ma jiswew xejn. Terfa' s-salib ġifieri tidħol f'periklu fiżiku. Pawlu darba qal jiena ma noċ ħajti bħala għażiża li għan-nifsi. Imbasta ntemm il-korsa lil mulejtani biex nippriedka l-Evanġelju tal-grazzja tiegħu. U infatti kif spiċċa l-Apostlu Pawlu? Tafu sewwa. Periklu fiżiku bħalma ġralu Sadhu Sundar Singh, il-Kristjan Indjan, illi kien Hindu, ikkonverta, baqa jilbes l-istess il-bies tal-Hindu, dik il-libsa orange, imma ma kull min jiltaqa' u kull fejn imur jiftaħ fommu u jippriedka lil Kristu. U kien imur jivvjaġġa matul l-Indja anke fit-Tibet, issa t-Tibet huwa pajjiż li ħadd ma jtiersaq lhem bażikament. Qed tifhem. Infatti darba daħal fit-Tibet u ma smajniex aktar dwaru. Ġifieri ma nafux meta miet, question mark. Li terfa' s-salib jista' jfisser ukoll illi tmut għal Kristu. Normalment Alla
jgħidilna biex ngħixu għal Kristu. Ma jistgħu il-każ ukoll tmut għal Kristu. L-istorja tal-Knisja hija miżgħuda f'kull seklu. Ibda 1, 2, 3, 4 f'kull seklu. Nies li jmutu għal Kristu. Smajtu għal-istorja tal-Covenanters fil-seklu 17 fl-Iskozja? L-Covenanters kienu kristjani tal-affari tagħhom. Li għamlu patt illi jarfu bħala ir-ras u l-kap tal-Knisja li wieħed biss, Ġesu Kristu. U kien fi żmien meta s-Sultan tal-Ingilterra derlu għandu dritt jindaħlilhom x'jagħmlu fil-laqgħat tagħhom kif iqimu lil Alla u ħafna u ma qalu le. Is-Sultan tagħna huwa wieħed, Ġesu Kristu. U tant ħalih is-Sultan illi beda joqtolhom bla doċċ il-dawn l-insara. Beda bla doċċ. Infatti hemm perjodu fejn aħna nsibu bħala il-killing times. Il-killing times. Waħda minnhom illi mietet kienet Margaret Wilson. Xebba ta' 18 sena. Għadha tibda fil-fjur ta' ħajjitha. Però soda fil-fidi. U kif qatluha? Rabtuha marblu fil-baħar. Għamek jitla t-tajd. U waqt li taf li t-tajd tiela biex jifga f'Silwa u Firth, edha tkanta s-salmi. U baqgħet tkanta s-salmi sal-ħannifs ta' ħajjitha. U nassigurakom li Margaret Wilson baqgħet tkanta s-salmi meta rat l-Salvatur tagħha wiċċ imwiċċ. Qegħdin hija l-fidi illi Ġesu isejħilna għalija. Li terfa' s-salib qabli titkaxkex. Ma rridx. X'mumkien imġiegħel li jerfgħu s-salib. Imma nassigurakom li 99% għal xi pjaċir li terfa' s-salib. Li tkun imsieħeb ma' Ġesu Kristu x'vera. Il-mogħdija l-Kalvarju mhijiex popolari, qatt ma kienet popolari. Qatt. Aħna kultant ngħidu għax illum żminijiet koroħ, ateizmu dejjem kien diffiċli f'kull żmien u f'kull post. Illi tkun assoċjat ma' Kristu billi terfa' s-salib tiegħu qatt mu popolari imma ftakru waħda biss. Hija l-mogħdija għall-glorja eterna. U dik għandha timmotivana biżżejjed biex aħna ma naqgħux qalbna. Min jitlef ħajtu minħabba fija x'għid Ġesu? Danu li jsiba. Dan huwa l-paradoss il-kbir tal-Vanġelu. Li trid tikkalma, tidħol f'kamartik u taħseb fuqha din. Min jitlef ħajtu isiba. Imma min isiba f'did-dinja jitlef għal dejjem. Is-salib iwassal inevitabilment għar-reżurrezzjoni. Fatti il-ġrajja ta' Ġesu Kristu għandek it-tislib tiegħu, il-mewta tiegħu u 30 wara l-irxoxt glorjus tiegħu. Ja storja waħda. Il-mewt bis-salib twassal għal glorja eterna. Bħalma Ġesu miet u qam hekk il-fidil imut għalih innifsu u tkun lest li tmut għalik innifsek biex tqum għal ħajja ta' kwalità superjuri. Ħajja vera, il-Bibja sejħilha il-ħajja eterna. Il-ħajja eterna f'xirka u komunjoni ma' Alla l-imbierek. Id-dixxiplar reali u ġenwin aħna nistgħu faċilment innaqsu il-livell ma nkunu qegħdin nitqu bejn nfusna. Forsi dak li qed ngħidilkom ma jdoqx għal widnejkom, però din hija l-mogħdija tas-salvazzjoni. Din hija d-dixxiplar ġenwin. Mhuwiex teorija flajru illi tagħżel u tħalli skont il-kapriċċi tiegħek, mhux smorgasbord li tiekol li trid u ma jogħġbokx twarbu. Il-Vanġelu fiċ-ċentru tiegħu hemm is-salib. U la darba Kristu miet fuq is-salib biex jaħfir id-dnubieti, jien obbligat u issa nagħmilha bil-ferħ nerfa' s-salib warajh.
nerfa s-salib warajh. Is-salib huwa tqil. Is-salib jiswa. Is-salib huwa sakrifiċċju. Is-salib iġib bidla mill-qiegħ. Trasformazzjoni mill-qiegħ. Ma nistax nimmaġina jiena li xmun li ġralu dakinhar għal dik forsi nofsija sija għaddej bit-traversa wara Ġesu sakemm waslu fuq il-Kalvarju illi dik il-ġrajja seta' jinsija, ma setax jinsija. U llum il-ġurnata rridu nsaqsu jien qed nerfgħu s-salib jew għaddi xxukkjat minnu jew irriċi verżjoni popolari u rħisa tal-Kristjaneżmu għax hawn kemm trid minnhom fis-suq, hawn kemm trid. Illi tħossok komdu. Xi ħaġa do it yourself, self-help, hawn ħafna minnhom. Tifhem? Imma Alla qed jiġġudikanu jgħidilna il-każ tagħkom huwa tant gravi, mhux self-help għandkom bżonn. Reżurrezzjoni mill-ġdid. U biex iġġarrab reżurrezzjoni tmut qabel, tmut għalik innifsek biex tgħix għal Alla. Xmun iċċirnew dakinhar refalu s-salib darba. Aħna kontinwament. Infatti, Luqa fil-verżjoni tiegħu jgħidilna jekk xi ħadd trid jiġi warajja, għandu jiċċatlu nnifsu u jerfa' s-salib tiegħu kuljum u jsegwini. Din hija l-karatteristika, dan huwa r-ritratt tal-Kristjan, hekk jien naraf. Jinsab fejn jinsab, ma min jinsab jerfa' s-salib kuljum. Kuljum. Tul ħajtu kollha. Salib mill-bogħod ma jsalvakx. Relikwa tas-salib ma salvakx. Kif konna niġbru relikwi kollha tas-salib, nibnu l-akbar vapur, ikbar mit-Titanic. Minix qed naġġibha. Superstizzjonijiet dwar is-salib hawn kemm trid. Meta Pawlu qal jien ma jkun qatt li niftaħar ħlief bis-salib ta' Jesu Kristu. Qed jgħid ma niftaħarx b'xejn ħlief bil-mezz tas-salvazzjoni tiegħi. Ġifieri il-passjoni, il-mewt u l-rixox ta' Kristu. Dak li tifisser. Imma aħna l-bnedmin nieħdu pjaċir ningannaw lil nfusna x'tmur bus relikwa tal-biċċa mis-salib il-veru da. Għax qalulna li Elena Konstantinu sabet is-salib il-veru. Ejwa. Lesti li ngħixu u nkunu dixxipli ta' Ġesu ġenwinament billi nerfgħu s-salib. Inti terfgħu s-salib ma jidirx is-salib fuqek. Ma jidirx. Imma il-bidla f'ħajtek tkun tidher. Tkun tidher. Salib mill-bot ma jsalvakx. Però s-salib tiggranfa miegħu, taqbdu sħiħ, tiftaħar bih u fuq kollox iġġorr. U ġġorru kuljum. Oswald Chambers iltqajt ma' ħsieb tiegħu li tant laqatni kelli niżlu fid-djarju tiegħi. Darba qal ismewit kollu interessat fis-salib ta' Kristu, ġifieri l-anġli tas-sema u s-serafini u l-kerubini u l-abitanti kollha tal-ġenna. Huma interessati fis-salib ta' Kristu. Issa meta l-anġli m'għandhomx bżonn is-salib, aħna għandna bżonn is-salib. U frattant jgħid li ismewit kollu interessat fis-salib ta' Kristu. L-infern kollu huwa terribilment beżan mis-salib ta' Kristu. Mentri l-bnedmin huma l-uniċi ħlejjaq li bażikament jinjoraw is-sinifikat profond tas-salib. Ġesu refa s-salib u s-sallab miegħu għalina l-bnedmin. U aħna l-uniċi ħlejjaq illi kemm niltaqgħu ma' nies li ma jimpurtawx mis-salib. Tkunx wieħed minnhom. Tkunx wieħed minnhom. Ġesu meta miet fuq is-salib miet għal midinbi. U ċewwe għal dawk kollha li jarfu li huma midinbi. U lesti li jirrikorru lejh
sabi Ġesu jerfa' l-pis ta' dnubietom. Pawlu l-Galatin qalilhom u Galatin stupidi, min saħħarkom biex ma temnux il-verità? Intom li quddiem għajnejkom Kristu kien impenġi jew rappreżentat bħala msallab. U dik hija l-ministeru ta' kull Kristjan illi hu jerfa' s-salib ixandar il-Kristu msallab. Bluwa l-Griegi, ġen għal ħafna nies, radikolaġni, malina Kristu msallab u għal-erf talla u l-qawwa talla. Ħaddan is-salib, ftaħar bih u taqla xħarstek. U fuq Kristu msallab, darba msallab, issa irxoxtat u glorifikat fl-ola ta' smawiet.